akkumpanjat minn wieħed miż-żewġ uliedu u minn ommu missieru il-mexxej nazzjonalista Simon Busuttil ingħata l-ġurament tal-ħatra bħala kap tal-Oppożizzjoni. F'ċerimonja qasira li bdiet tal-ħabta tal-5 ta' wara nofsinhar fil-Palazz tal-President, Busuttil ħal ġurament ta' ħatra wara li 5 tiem ilu ġie maħtur bħala kap tal-Partit Nazzjonalista. Għal din iċ-ċerimonja qasira attendew ukoll diversi membri parlamentari nazzjonalisti u kif ukoll uffiċjali tal-Partit Nazzjonalista. Jakkumpanja lil Busuttil kien hemm ukoll is-Sindku tas-Siġġiewi Karola Kwelina li sorsi fih dan il-Partit Nazzjonalista għaluna li qed jiġi mbuttata l-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit u kif ukoll is-Segretarju Ġenerali preżenti Pawlu Borċolovir. F'kummenti li tal il-mezzi tax-xandir Simon Busuttil ħabbar li kien ser iħabbar ix-shadow cabinet tiegħu għada wara nofsinhar. Sa dan it-tant ukoll illum kmieni wara nofsinhar l-eks mexxej nazzjonalista Lorenz Gonzi bat littra ta' riżenja tiegħu minn kap tal-Oppożizzjoni lill-President ta' Malta, Dr. George Abela.